Il-President tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Raċe Garcia Perez u d-deputat mexxej Laburista u Europarlamentari Alex Agius Saliba kitbu lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen biex jiċċaraw prekunċetti żbaljati li qed jinxterdu mill-Partit Nazzjonalista dwar ir-riforma mresqa mill-Gvern fl-inkjesti maġisterjali f'Malta. L-ittra tispjega li r-riformi li qed jiġu implementati huma bbażati fuq rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia li f'rapport ippubblikat f'Diċembru tal-2018 kienet tagħti l-parir li l-inkjesti għandhom jiġu mibdija mill-prosekutur u mhux mill-ġudikatura. Il-Kummissjoni Venezia li investigat ir-riformi fil-proċessi ġudizzjarji f'Malta għamlet rakkomandazzjonijiet simili f'Novembru 2013. Fl-ittra l-President tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi saħqet li kwalunkwe reviżjoni bħal din tagħti iżjed potenzjal riformi proposti għat-tisħiħ tas-sistema tal-ġustizzja ta' Malta aktar milli perspettiva ispirata biss minn affirmazzjoni motivata partikolarment. One News ħal-kumment Alex Agius Saliba fejn saħaq li din ir-riforma se tkun qed issaħħaħ il-ħidma sewja li twettaq il-qorti filwaqt li tenna li r-riforma mhux se tnaqqas xi drittijiet taċ-ċittadin. Fl-istess ħin spjegajna li ħankunu qegħdin nindirizzaw abbużi illi saru matul dawn l-aħħar snin u anke fil-passat riċenti fejn fuq għajdut qed ikollok persuni li jispiċċaw jgħaddu minn persekuzzjoni sħiħa għal snin twal b'effetti fuq ħajjithom għal numru ta' snin sakemm ikunu qegħdin għaddejjin dawn il-proċeduri u allura spjegajna kif din ir-riforma hija riforma li mhux ħadd tkisser il-ġustizzja imma ser issaħħaħ il-ġustizzja f'pajjiżna, ser iżżid it-trasparenza, ser iżżid il-kontabilità u ser twassal sabiex f'pajjiżna jkollna ġustizzja illi taħdem aktar u mhux tkun waħda mibnija kif irid il-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu mibnija fuq il-vendikazzjonijiet. Bħalissa s-sistema fis-seħħ tħalli individwu jibda investigazzjoni fuq individwu ieħor mingħajr ma jagħti provi biex jissostanzja t-talba tiegħu. Minħabba f'hekk qed ikun hawn abbużi fejn allegazzjonijiet isiru bl-iskop li jżebilħu r-reputazzjoni ta' persuni innoċenti u l-familji tagħhom. Ir-riformi li se jiġu implementati dalwaqt se jiżguraw li individwi jakkumpanjaw it-talba tagħhom bi provi u joqogħdu lura milli jagħmlu talbiet spekulattivi. Il-Pulizija li għandha l-aħjar għodda biex tinvestiga se tkun qed tibda tinvestiga r-reat allegat. Individwi xorta waħda se jkollhom id-dritt li jirreferu l-każ direttament lil qorti jekk il-Pulizija jonqsu milli jieħdu passi fi żmien 6 xhur.